jibmew tassajnubna u tajtna l-ħajja wisseb fil-qawmin fiki għana biex malek mal-qawma nikzbu rebħa f'salnatek blat. L-odwa tajba l-kulħadd lilkom hawnhekk preżenti fis-santwarju u wkoll lil dawk li qegħdin issegwuna mid-dar permezz tal-mezzi soċjali ta' djoċesi tagħna tas-santwarju ta' Pinu, ukoll intom telespettaturi ta' UTV. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Jeħtieġ li titwielet mill-ġdid bl-Ispirtu u l-verità. Ħuti ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emil billi ħallej dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Qegħdin nitolbu għall-erwieħ tal-familji Magro u Ċefaj. Naqdu wkoll l-intenzjonijiet tagħna. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, qegħdin nagħtu qima l-misteru tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Għamel li jkun jistħoqilna nġarbu l-ferħ tal-fidwa tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktib tal-Atti tal-Apostli. Il-kotra kbira ta' dawk li jemnu kienu qalb waħda u roħ waħda. Ħadd minnhom ma kien jgħid li l-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira l-Apostli kienu jagħtu xhieda tal-qawmien tal-mulej Ġesu u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibieħhom u bil-flus li jdaħħal minnhom kien imur qiegħdhom fl-ġlien l-Apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Hekk għamel il-Levita Ġuseppe minn Ċipru li l-Apostli kienu jsejħulu Barnaba, jiġifieri bin il-faraġ. Dan kellu għalqa, bieħa u bil-flus li daħħal minnha mar qiegħdhom fl-ġlien l-Apostli. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej isaltan, il-kobor libes il-mulej u tħażżem bil-qawwa fl-imkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Iżom sħiħa id-dinja, qatt ma titħarrek. Imwaqqaf it-tron tiegħek fis-sott minn dejjem ta' dejjem int fl-imkien. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom, dusija li darek tixraq mulej, sakemm itul iż-żmien fl-imkien. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja. Jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu:
La tistaġibx jekk jiena qedtlek li jeħtieġilkom titwildu mill-ġdid. Ir-rieħ fejn irid jonfoħ. Tisma' ħossu imma ma tafx mnejn hu ġej u laqqas fejn hu sejjer. Hekk jiġri minn kull min jitwieled mill-Ispirtu. Kif qatt jista' jkun dan? Raġa' qallu Nikodemu. U Ġesu qallu, int mgħallem f'Iżrael u dan ma tafux. Tassew ngħidlek li aħna qed nitħattu fuq dak li nafu. Qegħdin nagħtu xhieda fuq dak li rajna. Imma x-xhieda tagħna ma tilqewwiex. Jekk intom ma temnunux meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tal-art, kif sejrin tittemnu meta nitkellem magħkom fuq il-ħwejjeġ tas-sema? Ħadd ma tela s-sema ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. U kif Mosè rafaq is-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej tifħir lila Kristu. Mhux darba u tnejn nies jiġu fis-santwarju fil-kwiet kważi meta ma jkun hawn ħadd u jiftħu qalbhom. Jiftħu qalbhom f'riġlejn min jista' jismagħhom. Jiftħu qalbhom għand min jista' jifhimhom. Hekk is-santwarji tagħna, hekk il-pellegrini li jiġu mill-bogħod u mill-qrib. Hekk tant nies jemnu ma jemnux li jkunu qegħdin ifittxu u jidħlu fis-santwarji tal-Ewropa jew tad-dinja fil-Kastana ta' Pino. Hawnhekk Ġesu jidħol fis-santwarju ta' wieħed raġel. Jidħol fil-qalba tal-qalb ta' raġel jismu Nikodemu, qegħdin fil-kapitlu 3. San Ġwan huwa profond. Isem mill-isem, dar raġel kien jismu Nikodemu, kien mgħallem tal-liġi. U San Ġwan jgħid li dar raġel li qed ifittex imur bil-lejl. Jista' jkun għax ħassu skomdu quddiem sħabu li jmur jiltaqa' issa ma' Ġesu li kien qed jiġi rinomat wara l-miraklu fit-tiġ ta' Kana. U allura San Ġwan jgħid mar bil-lejl għand Ġesu. Ifittex il-Ġesu. Imma dik il-kelma bil-lejl San Ġwan iħobb juża meta l-bniedem għaddej minn ġottanil tal-konfużjoni. Jiġu mumenti fil-ħajja tal-bniedem li qed ifittex. Ikun għaddej mid-dubju. Iktar milli dubju jkellu kriżi. Id-dlam u għal San Ġwan dan huwa l-lejl. U jitħaddet ma' Ġesu. U Ġesu jaħżdu. Jgħidlu rridu nitwildu darbtejn. Imbagħad jgħidlu imma jien imdaħħal fi żmien. Jien xjaħt kif nista' nerġa' nitwielet mill-ġdid. U Ġesu jgħidlu ara r-rieħ jonfoħ u ma tafx mnejn hu ġej. Issa tkun taf li hemm spirtu ta' verità u spirtu ta' qawwa ta' għaqal ta' mħabba. U aħna jeħtieġu li nitwieldu mill-ġdid b'dan il-mod. Walek jekk xi ħadd ikun qata' qalbu jgħid kif nista' nibdel attitudni żbaljata tiegħi. Kif nista' nfiq minn il-sien ħażin? Kif nista' jien wara li għaddejt minn tant weġat nikkontrolla r-rabja tiegħi u ma jeħilx minn m'għandux jeħel u forsi xi kultant jeħel Alla. U jgħidlu dak il-ħin kif Mosè tella serb tal-bronz fid-deżert u dawk li kienu milqutin bil-velenu tas-serb kull darba li jħarsu l-hemmhekk kienu jfiqu hekk meta Ġesu jintrefal fuq mill-art aħna nkunu nistgħu nfiqu fl-ispirtu u l-verità. Biżżejjed inħarsu leħ. Inħarsu leħ u ngħidulu ikollok ħnina minna.
wellidni mill-ġdid. Jgħaddi żmien ta' dan il-ġisem fuq din l-art, din l-istorja, tidħol fix-xjuħija, il-ħajja qasira, imma lili tħallinix ngħaddi mit-tieni mewt biex nidħol fit-tieni wild. Issa li tħalt fl-età, fiż-żmien, f'dal ġisem, għallimni noħroġ rebbieħ bil-qawwa tal-Ispirtu u l-verità. Għax dak ma jmut qatt, għax Alla tagħna ma jmut qatt. U min jieħu minn dan l-Ispirtu, smajna hawnhekk, jikseb l-eternità, il-ħajja ta' dejjem li tibda billi tkun ġaqijat sewwa minn d-dinja stess. Irresqu issa l-mulej bil-qawwa tal-Ispirtu Santu it-talb tagħna. Għandna x'namlu talba doppja anki intom li qegħdin mid-dar għall-Papa il-Jun 14. L-ewwel nett għax qiegħed fid-dar ta' missieru Sant Wistin, mar l-Alġerija. Huwa ibn Sant Wistin, tinsewx, il-Papa Agostinjan, u qed iżur kontinent li se jkun il-futur tal-Knisja Kattolika l-Afrika. U allura nitolbu għal din l-ewwel intenzjoni u t-tieni biex jibqa' jitħaddet kif qed jitħaddet bil-verità tal-Vanġelu. Ħadd ma jagħlaqlu ħalqu. Imma dil-verità tkompli iċċaqlaq il-kuxjenzi tad-dinja biex in-nies ma jibqgħux ibatu bil-gwerer u l-vjolenza. Nitolbu il-morda fid-dar u fl-isptar, ir-ruħ u l-ġisem, dawk li qalulna nitolbu għalihom f'riġlejn il-Madonna, nitolbu għal-eżistana mejtin, dawk li mietu dawn l-aħħar sigħat, dawk li għalihom qed noffru l-Quddisa, ċefaj, il-familja Magro, l-eżistana mejtin, l-erwieħ abbandonati mill-bnedmin, l-erwieħ tas-saċerdoti, nitolbu. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja, xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dan il-misteru tal-għid għanqalna biex inroddulek ħajr. Ħalli l-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qeda bi Kristu Sidna, il-mulej makom, nerfgħu qlubna l-fuq, iż-żuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Iżda b'ferħ akbar f'da żmien, iż-żmien tal-għid li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna, bih u li tid-dawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Il-bibien tal-ġenna jinfetħu għalina għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna, bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. F'dal ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawqiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti,
ismewitu l-art mimlija bil-glorja tijak. Osanna floli ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna floli ta' smewiet. Qaddis ta' sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijak biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, meta kien ser jenata u minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr. Intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek ħutna l-mejtin tal-familji Magro u Ċefaj. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Dak li qed joffrilna li nitwieldu mill-Ispirtu il-verità hija tawn. Tawliet li aħna ntennu missierna. Kull li tridien fis-sema jgħida fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn għati għalina. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull xorta tankwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem, għatija l-għaqda li inti trid fint li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu, għamel li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda għal-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien, il-fejqan
ta' ġismi u ta' ruħi. Dan hu il-ħaruf tal-Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenjin dawk mistiedna l-din l-ikla tal-ħaruf. Siġar kollha jifirħu l-art is-sema bil-kobor tal-mulej Lil-Alla il-fer jinkanta Għalja tara il-għajna nandu il-mulej Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej ħares lej il-poplu tiegħek. Bħal moġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem, għatih li jasal fil-qawmin mill-imwiet b'ġisem imsebbaħ fin-nuqqas tat-taħsir bi Kristu Sidna. Se ngħidu 3 Ave Marijiet u nitolbu għal dawk in-nies li ħallew bil-miktub ix-xewqat, it-talb, ir-ringrazzjamenti, il-bżonnijiet tagħhom. Dawk li mhumiex kapaċi jesprimu jew qatgħu qalbhom. Nitolbu kollha għalik biex nieħdu ħsieb xulxin anke spiritwalment bit-3 Ave Marijiet li l-Madonna talbet minn dan is-santwarju. Sliem għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulejnija, imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja minnija, il-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Flimkien Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna
dejjem bżonn. Morru fil-paċi ta' Kristu.